Id-deċiżjoni ta' gvern preċedenti li tinxtara l-binja tal-HSBC fi Triq ir-Repubblika hija turija ta' nuqqas ta' pjanar fit-tul u deċiżjonijiet bla skop ta' gvern nazzjonalista. Issa jeħtieġ li l-istess nies li approvaw l-akkwist ta' 2,200,000 euro kontra l-parir tal-professjonisti jirrispondu għal emilhom. Kien dan il-messaġġ tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela sa kif ma jinftehimx kif gvern preċedenti għażel li jakkwista proprjetà li kienet tiegħu stess ftit snin qabel b'tant urġenza biex imbagħad il-post baqa' vojt. Dan inxtara qisu biex ikun inxtara. Għaliex għal kull sena kienet tgħaddi kien baqalu bi 16 sena, dan il-post fil-valur tiegħu kienet jaqa' drastikament. U fil-fatt sakemm ma nbidilx il-gvern dal-post ma ntużax. Jiġri konna se nħallsu aħna 2.2 miljun euro għal xejn għal post li qatt ma użajna. U li kienu jafu li wara f'ċertu żmien irdu jħorġu minn hemm u jerġgħu jsibu post ieħor għall-Avukat Ġenerali. Għalina dan huwa ċar il-mod ta' kif kienu jsiru l-affarijiet. Mingħajr ħsieb fit-tul u flus in-nies qishom flushom. Dwar dan il-każ il-Partit Nazzjonalista baqa' sieket. Għaldaqstant id-deputat Laburista Silvio Xkembri sfida lil Jason Azzopardi u lil Tonio Fenech, il-Ministri ta' dak iż-żmien li approvaw dan l-akkwist biex jagħtu spjegazzjoni ta' dan il-kuntratt li issa saħansitra qed ikun investigat mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Bħala partit qegħdin nistaqsu numru mistoqsijiet ewlenin hemm 3 fatturi. L-ewwel qabel kollox x'kien l-urġenza sabiex nixtru din il-proprjetà meta mbagħad tħalliet għal 3 snin vojta? Għaliex din il-proprjetà kontra anke l-parir tas segretarju permanenti li ta' parir kontra x-xrita tal-proprjetà fuq dak il-prezz xorta waħda Gvern Nazzjonalista mar għal din il-proprjetà, kif ukoll jekk hux normali li proprjetà ta' 2.2 miljun tiġi akkwistata f'temp ta' sija kollox. Il-Partit Laburista sokta jsaqsi wkoll jekk Tonio Fenech u Jason Azzopardi humiex lesti li jmorru huma stess quddiem l-Awditur Ġenerali.